nsemmalkom l-aħħar wieħed ta'. Perlina TV l-ewwel hija proġett sabiħ u innovattiv ħafna u li Center Stage Malta se jkun qiegħed ukoll jagħmel parti minn dan il-proġett. Hija xi ħaġa interessanti għaliex Center Stage huwa magħmul minn tfal ukoll li llum il-ġurnata anke neħdu feedback tagħhom x'jaraw fuq it-televiżjonijiet u kif qed iħarsu lejn il-lingwa Maltija llum il-ġurnata. Issa kieku jiena nagħmel Frattarija, frattarija, Għamlu aktar fan l-aħħar waħda. Jiena fi żmieni konna nsegwu t-Taljan issa t-tifel tiegħi x'se nurih immorru normalment fuq social media platforms u nfittxu dejjem kollox bl-Ingliż. Mela għalhekk qed nitilfu wkoll il-lingwa tagħna. Unħoss li b'dawn il-programmi li se tkun qed toffri Perlina TV, nemmen illi ħatasal iktar lej id-dixedenti li jerġgħu għajmu iktar din il-lingwa li hija tant prezzjuża għalina. Kizet naħseba jiena ovvjament issa. Tlaqna. Perlina TV!